li l-marda tagħha Annabelle qatt ma kienet waħedha. Lanqas meta kienet għall-kura fl-Ingilterra. Dejjem imdawra bil-familja u bil-ħbieb li tant tħobb. Ħdejn is-sodda ta' Annabelle dejjem kellha n-nies. Fil-fatt ħafna drabi kienet tkun problema. Kienet tkun problema u n-nurses kienu jibqgħu skantati. Ġifieri u din hija xi ħaġa sabiħa ħafna. Kienu jsaqsu min hi. Min hi, eżatt, kienu jaħsbu. Min hija xi ħadd importanti f'pajjiżkom wara di ħabiba tagħna. Darba kien xi ħadd qalli di membru parlamentari, għatlu le għadha mhijiex, forsi tkun imma għadha mhijiex. Qatt ma qataw li qalbi, li nibda naqta' qalbi kif jista' jkun jiena. Allura hemm rapport ta' biberja twila. U jiena vera nitlob għalihom. Għaliex ma jisni hekk nħallihom orfni lill-ħbieb tiegħi. Ma nafx jekk tifhmu, imma tant għexna momenti sbieħ u ħbieb bħal tiegħi rari jsibhom. U dik hija l-bikja tiegħi li nagħmilha kuljum, ġifieri nibkiha għax il-ħbieb tiegħi huwa importanti ħafna.